Raġel li kmieni dan ix-xahar instab ħati li stubra u sawwat li s-sieħba li kienet ila ġie kkundanat 22 sena ħabs. Ir-reazzjonijiet fil-biċċa kbira kienu ta' tifhira l-qorti b'kunsens wiesa li l-pjena kienet jibsa iżda ġusta. L-avukat Stefani Caruana li rrappreżentat lil vittma f'dan il-każ spjegat li meta Malta ġiet konformi mal-Konvenzjoni ta' Istanbul, il-ġudikanti nataw l-opportunità japplikaw pieni jeħrex. Fit-2018 rajna il-tibdil fil-liġijiet f'dak li rigwarda rape fost affarijiet oħra fil-rigwarda domestic violence. Meta niġu għal-rape kien hemm minn 9 snin telet għal 12 sena bħala massimu nata pjena ta' 22 sena ħabs. Minħabba li kien hemm ċertu dak li ngħidulhom aħna aggravi, ġifieri li persuna kienet f'relazzjoni miegħu, li hi kienet ilha bit-tarbija tiegħu. Bl-aggravi kollha magħduda, Dr. Caruana qalet li dan ir-raġel seta' weħel saħansitra sa 40 sena ħabs. Mistoqsija jekk dan il-każ kien xfula f'qara. Dr. Caruana qalet li fl-aħħar snin kellha żewġ każijiet oħra ta' stupru f'relazzjoni fejn wieħed 21 u l-ieħor 24 sena ħabs. Qalet li qed tinota bidla fil-mod kif il-qrati jimxu mal-vittma. Qed jkunu iktar sensibbli f'mu iktar il-vittma u f'dan il-każ partikolari nista' ngħid il-qorti mxiet tajjeb ħafna mal-vittma kienet f'xhud vulnerabbli ħafna. U l-mod kif enita l-qorti issib il-kuraġġ u tixet ninżal għall-kappella l-mod kif imxiet mal-vittma. Joan Vella, direttur tal-Aqda Victim Support Malta li taħdem ma' vittmi ta' reati vari, temmen li din il-pjena hija proporzjonata għax ir-reati ta' violenza domestika u stupru jagħmlu ħsara reparabbli lill-vittma. 22 sena tista' tidher ħafna ma meta tara l-effetti li tħalli trauma fuq xi ħadd li huma lifelong. Mhijiex ħafna x'il-persuna tgħix dik it-trauma ħajjita kollha. Aħna naraw li anke jkun hemm bidliet fl-istruttura tal-moħħ meta jkun hemm trauma. Dwar jekk sentenzi ħorox iservux ta' deterrent għal reati bħal dawn, is-Sinjura Vella qalet li r-riċerka mhix konklusiva. Li juturi riċerka li sentenzi iktar ħorox mhumiex biżżejjed u so rridu naħsbu wkoll fis-servizzi noffru lill-perpetrators li dan ikun hemm rehabilitation mhux imur il-ħabs u daqshekk. Anki jekk ma tnaqqas ġawn ir-reati, is-Sinjura Vella temmen li pjena ħarxa hija essenzjali għall-vittma għax tagħtiha sens ta' ġustizzja u tgħinha fil-proċess tal-fejqan.